Tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Iltqajna hawnhekk f'dan l-oratorju għażiż quddiem ġbija għażiża tar-Redentur fil-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Festa li tfakkarna li Alla huwa ħanin, li Alla huwa mħabba. Festa li tistedinna biex impattulu l-imħabba tiegħu bl-imħabba tagħna. U fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba ma ringrazzjajniex biżżejjed il-mulej tal-ħniena li wera magħna. Int li toġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li rid tmut għalina quddiem is-salib, fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Beħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-qalb lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu, itaħġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn tad-doni tas-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġid kbir ta' mħabbita għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Inti poplu qaddis għall-mulej, Alla tiegħek. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U l-mulej taxxaq bikom u għażilkom, mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor, għax intom liċken fil-att fost il-popli kollha. Iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar min id il-Farun, is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u t-tieba tiegħu maħbibu
u ma' dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu, imma jitħallas f'wiċċhom stess mill-edewwa tiegħu billi jeqridhom. Ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu, imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela il-kmandamenti u l-liġijiet u d-digriti li jien illum qiegħed nordnalek biex tagħmel kif jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Assal minn wiġbu flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. It-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi lill-mulej, qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Ngħidu flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek fit-tiba u bil-ħniena. Ngħidu flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu u l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Ngħidu flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma mexiex magħna skont ma ħaqqa ħżunitna, ma ħallasniex skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ngħidu flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla huwa mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin u jammar fina, u mħabbtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u hu fina, għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu huwa l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla huwa mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej jkun fomok u f'qalbi x'għandha kif jixraq l-Evanġelju mħaddes tiegħu mis-sieħ tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek, Missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u lejthom li ċkejknin. Iva, Missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-Iben jekk mhux il-Missier, kif ħadd ma jaraf lill-Missier jekk mhux l-Iben u dak illi lilu l-Iben irid jarafulu. Ejjew għandi intom il-koll illi tinsabu imħabtin u imtaqlin, u jiena nserraħkom.
ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. U intom issibu l-mistrieħ għar-ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Dan iż-żmien nużaw kliem bħal il-karattru ta' dak li jkun jew il-personalità tiegħu. Imma fl-iskrittura, fit-tradizzjoni minn fejn nibtet u xandret il-kelma ta' Alla, anke l-Evanġelju li għadna kemm smajna minn San Mattew, minflok dawn il-kelmiet, karattru, personalità, is-Semitiku juża il-kelma qalb. Xi ħaġa li anki aħna il-Maltin ngħidu kemm hu qalbu tajba, qalbu tad-deheb. Il-qalb tfisser il-personalità ta' dak li jkun. Ġesù jitkellem dwar il-qalb tiegħu u jiddeskrivi lilu nnifsu b'dawn iż-żewġ kelmiet. Il-ħlewwa u l-umiltà. Jiena ta' qalb ħelwa u umli. Fil-festa solenni ta' din is-sena, l-għażla ta' dan l-Evanġelju tfakkarna fl-identità, fil-karattru, il-personalità, f'minu Ġesu. Jekk xi ħadd jistaqsik imma da Ġesu li temnu fih, da r-Redentur li tant qimu anke fi xbija għażiża li għandna hawnhekk fil-belt ta' Senglia, il-belt qatt mirbuħa, l-Isla. Imma da minu? X'ħobbs jiekol? X'ħobbs jitma'? Aħna ngħidulu Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. U allura mela mhux se jikkondannani jew jikkastigani bla qalb, ta' bniedem bla qalb, aħna l-Maltin ukoll ngħidu kemm hu bniedem bla qalb. Ma tistax inti lil Alla tgħidlu kemm inti bla qalb meta llum qegħdin niltaqgħu biex neċċelebraw il-qalb ta' ibnu magħmul bniedem li għandu qalb, mhux bla qalb, qalb ħelwa u umli. Kemm huma ta' faraġ għalina il-kliem tas-Salm 68 li rajna minnhom. Skużawni, s-Salm 102 li rajna minnhom fis-Salm responsorjali. Ħanin u twajjeb il-mulej, iduma jadab u kollu modrija. Anke l-poplu ludi irrealizza bil-paċenzja li ħabih il-mulej li l-mulej huwa ħanin, twajjeb u jader. Kemm tkun ħaġa sabiħa aħna niċċelebraw il-festa tal-qalb ta' Ġesu minn dan il-post tant għażiż u tant qaddis li il-modrija li aħna nirċievu mill-mulej dik il-ħarsa ta' ħniena u ħlewwa li biha iħares lejn kull wieħed waħda minna. Aħna naqsmuha ma' xulxin. L-esperjenza li jkollna ta' kemm iħobbna Alla, ta' kemm hu paċenzjuż magħna, tagħtina l-qawwa biex aħna nħobbu xulxin bl-istess modrija, bl-istess ħniena, bl-istess paċenzja. U għalhekk San Ġwan mit-tieni qari mill-ewwel ittra tiegħu jallimna Alla ħabna daqshekk, jekk Alla ħabna daqshekk u il-festa tal-qalb ta' Ġesu tfakkarna kemm Alla jħobbna li l-iben tiegħu huwa ta' qalb ħelwa u umli, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla du ħadd ma raħ, imma jekk inħobbu lil xulxin u jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. Sa meta l-imħabba ta' Alla ssib il-milja tagħha fina, aħna inħobbu lil xulxin bl-istess atteġġjamenti ta' Alla. Din il-festa għażiża twildet f'mument meta fil-Knisja il-ġudizzju kien iżjed importanti mill-ħniena.
Meta anke aħna l-isfijiet, konna tant riġidu mal-poplu li kważi kważi konna ngħidulu titqarbinx m'intix den. Din l-erezija kellha isem il-ġanseniżmu. U l-intervent ta' Ġesu fid-dialogu mistiku li kellu ma' Santa Margherita Alacoque, Maria Margherita Alacoque, kien dan il-messaġġ li rrid jagħti mhux biss lil din is-soru umli, imma anke lill-Knisja tiegħu. Jiena ta' qalb ħelwa u umli. L-isqof huwa l-ewwel wieħed li quddiem l-Ewkaristija jgħid li mhuwiex den. L-isqof huwa għaddej mingħajr ma jistoqlu. Imma Alla li ħares lejna mlibsin bidjufija u bl-egoizmu jaf jippurifikana bil-ħarsa tiegħu ta' ħniena. Illum l-istedina hija l-kull wieħed waħda minna biex ma naqtgħu qatt mill-ħniena ta' Alla. Anzi, ma mmorrux fl-iżball li naħsbu li Alla mhux se jħenna għalik, li Alla ma jifhmekx, li Alla ma jaċċettakx u li ħalqek. Kif jista' jkun ma jaċċettakx kif inti? Kif ħalqek? Inti ħriġt minn idejh, inti barka għalik u għal ta' madwarek. Int kif int min int. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna minflok nippuntaw sebajna lil xulxin, nippuntaw sebajna lejn il-qalb ta' Ġesu u nitalmu xi tfisser ikollok qalb ħelwa u umli. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnu u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina, ejjew inresqu t-talbit tagħna quddiem il-missier tal-ħniena u Alla ta' kull faraġġ u ngħidulu Sultan ta' mħabba bla qies ħenna lina. Sultan ta' mħabba bla qies ħenna lina. Nitolbuk għall-Knisja b'mod speċjali għall-Papa għalina l-isfijiet biex il-mulej jagħmilna appostli tal-imħabba, tal-ħniena, tal-modrija u tal-paċenzja tiegħu. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qies ħenna lina. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin jieħdu ħsieb is-soċjetà li qed imexxu l-pajjiżi biex jaħdmu flimkien għal paċi, għal ġustizzja u biex ikollna ċittadini li jgħozzu u jħobbu lil xulxin. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qies ħenna lina. Dawn iż-żminijiet tal-pandemija nitolbuk mulej tħarisna fir-ruħ u fil-ġisem. Dbirek lill-awtoritajiet kollha tas-saħħa, lill-morda tagħna, lil dawk li qegħdin jaħdmu fl-isptarijiet, fir-residenzi tagħna
U daw kollha li għaddejjin minn mument ta' diffikultà, b'mod speċjali momenti ta' ansjetà. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qis ħenna lina. Minn hawnhekk quddiem ġbija għażiża tar-Redentur, nixtieq nitlob il-grazzja li l-qalb ta' Ġesu tistieden żgħażagħ għas-saċerdozju. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qis ħenna lina. Nitolbu għal miż-żewġin biex għal xulxin ikunu ta' qalb ħelwa u umli. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qis ħenna lina. Nitolbu għal dawk li huma imġarfin minn xi dipendenza, minn xi addiction, biex il-mulej li jgħadirhom u jħobbhom jagħtihom il-qawwa jgħaddu mid-dlama d-dawl. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qis ħenna lina. Nitolbu għal ħutna li ħallewna dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet, dawn l-aħħar xhur biex int mulej tħaddanhom mal-qalb għażiża tiegħek. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qis ħenna lina. Kulħadd jitlob xi grazzja speċjali f'qalbu bl-interċessjoni ta' Sittna Marija Addolorata. Nitolbuk mulej biex bl-imħabbiet tagħna tallimna il-modrija, il-ħlewwa u l-umiltà ta' qalbek u tagħmel li f'ismek inħarsu lejn xulxin dik il-ħarsa ta' ħnina ħelwa. Int li tgħixu s-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-imħabba bla qis tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun joġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U meta ntrefa' fuq is-salib b'imħabba tal-għaġeb ta' lilu nnifsu għalina. Min ġenbu minn fut xerret demm u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni.
Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek, inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll mulej fħutna li raqtu qabilna bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Margherita Maria Lacoque, San Claude Colombier u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna,
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' d-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. jiena nemmen li inti ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li jiena nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentat, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nitolbu flimkien il-litanija tal-qalb ta' Ġesu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna, Missier Etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Santu Alla, Trinità qaddisa Alla wieħed, Qalb ta' Ġesu bin il-Missier Etern Alla, Qalb ta' Ġesu imsawra fil-ġuf ta' Ommu Verġni bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, Qalb ta' Ġesu maquda ħaġa waħda mal-iben ta' Alla, qalb ta' Ġesu ta' kobor bla qies, qalb ta' Ġesu tempju qaddis ta' Alla, qalb ta' Ġesu tabernaklu tal-aktar għoli, qalb ta' Ġesu dar tal-Alla u bieb tas-sema, qalb ta' Ġesu ħuġġiġa taqbad ta' mħabba, qalb ta' Ġesu ġabra tal-ħaq u tal-imħabba. Qalb ta' Ġesu mimlija bit-tjieba u l-imħabba. Qalb ta' Ġesu fejn jinsabu il-virtujiet kollha. Qalb ta' Ġesu li jxirqilha kull foħrija. Qalb ta' Ġesu sultana waxqa tal-qlub kollha. Qalb ta' Ġesu fejn jinsabu t-teżori kollha tas-sapjenza u tal-erf. Qalb ta' Ġesu fejn tammar il-milja kollha tad-divinità. Qalb ta' Ġesu fejn Missier Etern isib il-għaxqa tiegħu. Qalb ta' Ġesu li mill-milja tagħha aħna l-koll ħadna. Ħenna lina. Qalb ta' Ġesu xewqa tal-ħolqien minn dejjem. Qalb ta' Ġesu monija bis-sabar u l-akbar ħnina. Qalb ta' Ġesu għanja ma' kull min isejjaħlek. Qalb ta' Ġesu għajn tal-ħajja u tal-qdusija. Qalb ta' Ġesu tpattija għal dnubietna. Qalb ta' Ġesu mimlija biż-żeblieħ. Qalb ta' Ġesu maħqura biħtijietna. Qalb ta' Ġesu ubbidjenti sal-mewt. Qalb ta' Ġesu minfuda bil-lanza. Qalb ta' Ġesu għajn ta' kull faraġġ. Qalb ta' Ġesu ħajja u qawmien tagħna mill-mewt. Qalb ta' Ġesu paċi u maħfra tagħna. Qalb ta' Ġesu vittma għal midinbin. Qalb ta' Ġesu saħħa ta' kull min jittama fik. Qalb ta' Ġesu tama ta' kull min imut fiħdanek.
il-qalb ta' Ġesu għaxqa tal-qaddisin kollha. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel li qalbna tixbaħ lil qalbek. Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel li qalbna tixbaħ lil qalbek. Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel li qalbna tixbaħ lil qalbek. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox ħares lejn il-qalb tal-maħbub iben tiegħek u lejn it-tifħir u tpattija li jagħtik fisem il-midinbin u lilhom waqt li jitolbu l-ħina tiegħek għatihom il-maħfra fl-isem tal-istess Ibne Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Talba lil Ġesu Redentur. O twajjeb u ħanin Ġesu, feddej tal-bnedmin, hawn jien mixħut għall-kubtejja quddiemek bl-umiltà kollha naraf il-miżerji tiegħi u nistqar li għall-bnubieti ma jistħoqlix li nkun mismuh minnek. Imma b'qalbi niedma nemmen li tilqani bħalma lqajt midinbin oħra. Kbira hija x-xewqa tiegħi o Ġesu Redentur li inti tieqaf miegħi fil-bżonnijiet kollha li bħalissa ninsab fihom. Meta nġib quddiem għajnejja li inti liben ta' Alla, nemmen li inti tista' tajni. U meta narak mobbi bis-salib, nagħmel kuraġġ għax niftakar kemm tħobbni. Imma fuq kollox jiena ngħidlek bħalma int qatt lill-missier tiegħek ikun li trid int. Nitolbu. O Alla jien f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om,
Imbirek San Giuseppe arust kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.